Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-President ta' Malta George Vella nieda l-ballu tal-President 2024 fost l-aħħar impenji pubbliċi tiegħu b'risq il-Malta Community Chest Fund qabel tintemm il-presidenza tiegħu. Il-ballu se jiġi organizzat fil-Palazz ta' Gran Mastru fil-Belt Valletta li għadu kemm ġie inawgurat ir-restawr estensiv tiegħu b'investiment ta' aktar minn 40 miljun euro. Għaldaqstant il-ballu nhar is-Sibt 2 ta' Marzu li ġej se jimmarka okkażjoni speċjali lil dawk kollha li se jattendu biex jaraw mill-qrib ix-xogħol metikolus li twettaq fil-post matul din l-istess presidenza li lanqas se topera minn din is-sede uffiċjali waqt l-istess proċess estensiv. Il-President sostna li ballu bħal dan se jerġa' jagħti ċertu timbru lill-Presidenza. Nawgura u ngħidu b'ikbar responsabilità li ħafna minn responsabiltajiet li l-lum qed tarfa' Community Chest Fund jiena nawgura li maż-żmien anki jiġu meħuda over mill-Gvern ħalli ma jkunx hemm dak il-bżonn li wieħed joqgħod jistenna Community Chest Fund biex jieħu mediċini speċjalment jew inkella kura. Il-Markeżin Daniel De Petri Testaferrata, chairman tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu, stqar li din l-attività se tkun l-aħħar waħda b'risq il-Malta Community Chest Fund tul din il-Presidenza u se sservi bħala teslima xierqa lill-President Vella u s-Senjura tiegħu. Fid-diskors tiegħu irringrazzja lill-sponsors tal-avveniment u lil dawk kollha li qed jagħtu daqqatit fl-organizzazzjoni tiegħu. De Petri Testaferrata qal li l-biljetti bil-prezz ta' 200 euro jistgħu jinxtraw online minn fuq is-sit www.thepresidentsball.com.